Flimkien ma' tokki ta' 3 ta' wara nofsinhar li f'xemx tiżreġ der il-helikopter tal-Forzi Armati tajjar il-bandiera Maltija fl-isfond tal-innu Malti fl-inħawi tal-Qawra, il-bidu tal-aħħar wirja tal-ajruplani għall-air show ta' din is-sena. Mijiet ta' nies ta' kull età kienu lesti sabiex jitpaxxew bl-aħħar show tal-ajruplani buħud saħansitra kien ilhom hemm minn kmieni filgħodu. Fetaħ l-ispettaklu l-King Air tal-Forzi Armati ta' Malta li laqan in-nies b'duħħan aħmar. Eżatt wara mbagħad ingħaqad miegħu il-helikopter fejn hawnhekk membri mill-Armata għamlu operazzjoni ta' salvataġġ fil-baħar. Segwew imbagħad bosta ajruplani ta' kull tip misjuqa mill-aqwa piloti minn madwar id-dinja li ta' wirja mill-isbaħ fl-ajru bis-swit il-Gżejjer ta' San Pawl. One News seta' jinnota bosta dilettanti tal-fotografija madwar il-kosta kollha lesti sabiex jiġbdu il-mumenti maġiki tal-ajruplani fl-ajru. Dawn qalulna kif wara nuqqas ta' 3 snin din is-sena kienu ħerqan aktar sabiex jitpaxxew b'din il-wirja, partikolarment dik tar-Red Arrows. L-aspettattivi huma Red Arrows, forsi għalmejn mhux daqshekk dilettanti bħalna nistennew l-F-16, l-F-18. Insomma, l-komplament għal-menu dilettant jew biex kollox. Qed nistennew, ovvjament, wara nuqqas ta' 3 snin, qed nistennew l-air show li tant aħna fissati fuqu. Ara jiena ġejt illum hawnhekk jiena wieħed dilettant nisaj dilettant ili hawn mid-9 ta' filgħodu jiena. Lots of spectacular aircraft. This is my 15th time to Malta, but I've never seen this air display, so really looking forward to it this afternoon, yes. Mindu meta kont tifel, kont imur ma' missieru wkoll, meta fi żmien kien isir taslima u mbagħad kien qeleb għall-airport u hekk, konna mmorru hekk il-ħadd war l-ofsinhar. Ifhem, illum qed nistennew show daqsxejn sbaħ mill-bieraħ għaliex illum ħajtir il-Hornet li l-bieraħ ma tarx allura ħajkun hemm flypass bejn il-PC7 u l-Hornet ħajamlu flypass sabiħa.